L-isport qed ikompli jkun għodda importanti biex persuni b'diżabilità ikollhom aktar opportunitajiet ta' parteċipazzjoni, żvilupp u integrazzjoni fis-soċjetà. Dan hekk kif ġie inawgurat it-tielet pitch tal-boċċa ta' Aġenzija Support, din id-darba fiċ-ċentru ta' matul il-jum Fraħal ġdid. Il-proġett sar b'investiment ta' 11,500 euro u għandu lan li jkompli jsaħħaħ l-programmi sportivi offruti lil persuni li jattendu dawn iċ-ċentri. Dan il-pjan huwa parti mill-pjan holistiku fejn aħna rridu naraw li kull persuna b'diżabilità li tattendi l-Aġenzija Support xi wieħed miċ-ċentri tagħna ikollu l-isport bħala parti integrali mill-kurrikulu tal-ġurnata. Ukoll qed inkomplu nagħmlu investimenti diretti fil-lokalitajiet. Dan huwa ir-raba pitch tal-boċċa illi għandna f'pajjiżna, 2 Santa Venera, dan il-ġdid f'Kordin u ieħor illi ftaħna f'Ħaddingli fejn qed inkomplu ninvestu fil-komunitajiet tagħna u fil-persuni b'diżabilità. Bħalissa aktar minn 80 persuna b'diżabilità qed jitħarġu fil-boċċa f'kollaborazzjoni ma' Special Olympics Malta u xi wħud minnhom diġà rrappreżentaw lil Malta f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Skont Aġenzija Support, l-isport għandu rwol importanti fil-ħajja ta' dawk li jattendu ċ-ċentri ta' matul il-jum, hekk kif jgħinhom jiskopru u jiżviluppaw talenti ġodda. Iċ-ċentru ta' Raħal ġdid joffri diversi servizzi fosthom ċentru ta' matul il-jum għall-adulti b'diżabilità, ċentru ta' volontarjat, servizzi minn Service Dogs Malta Foundation u l-ġnien multisensorjali Ġnien Zejlin. Dan il-proġett mhux biss jipprovdi faċilità ġdida, iżda jkompli juri kif l-isport jista' jkun mezz ta' inklużjoni u kwalità ta' ħajja aħjar għal kulħadd.